Mid-diskorsi tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg dwar il-budget ħarġet id-differenza ċara fil-viżjoni li joffru iż-żewġ mexxejja. Filwaqt li d-diskors tal-Prim Ministru jixed l-istabilità li qed joffri il-Gvern, mid-diskors tal-Kap tal-Oppożizzjoni joħroġ kemm dan u maqtuħ mir-realtà tan-nies. Dan kien il-messaġġ prinċipali li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Daniel Mikallef, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista, u mis-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet. Daniel Mikallef qal li d-diskorsi tal-mexxejja jixdu id-differenza bejn iż-żewġ mexxejja u juru li l-poplu jista' jafda biss li l-Partit Laburista immexxi minn Robert Abela biex imexxih quddiem l-isfidi ta' bħalissa. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista qal li l-aħħar 3 snin juru li Gvern Laburista laqa għall-isfidi waqt li baqa' xorta l-aġent tal-bidla f'pajjiżna. Fuq naħa rajna diskors ta' Prim Ministru li jixed l-istabilità f'pajjiż li se jibqa' miexi b'saħħtu u fid-direzzjoni tajba minkejja l-isfidi globali bla preċedent. Fuq in-naħa l-oħra smajna diskors ta' kap tal-Oppożizzjoni li jixed kif il-Partit Nazzjonalista mhux talli ma joffrix viżjoni għal dan il-pajjiż, iżda lanqas biss kapaċi jżomm stabilità fih dan il-partit tiegħu stess. Daniel Mikallef innota li wara l-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda, il-Gvern Laburista beda numru ta' riformi e kif beda iwettaq il-miżuri li twedu fil-manifest elettorali Malta flimkien. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li dan il-budget huwa infassal fuq il-prinċipju ta' ruħ soċjali li għandu l-Gvern minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent li għaddejjin minnhom bħalissa. Meta niġu għall-qagħda finanzjarja tal-pajjiż, il-min sa nemmnu lil Bernard Gregg jew lil credit rating agencies li darba wara l-oħra jerġgħu jagħtu outlook pożittiv lejn pajjiżna u jgħidulna illi dan il-budget laħaq il-miri stabiliti. Jew kap tal-Oppożizzjoni illi mhux jaqbad art tal-problemi finanzjarji mhux tal-pajjiż tal-partit tiegħu stess. Dr. Bonnet innota li d-diskors ta' Bernard Gregg kien nieqes mis-sustanza u l-unika ħaġa li propona diġà daħlet f'Awwissu li għadda huwa innota l-iżbalji li kien hemm fid-diskors tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Għalli fil-waqt li Bernard Gregg allega li l-Gvern mhux jindirizza l-għoli tal-ħajja, pajjiżna għandu t-tieni l-inqas rata ta' inflazzjoni minn fost il-pajjiżi Ewropej kollha. Fl-istess waqt il-Gvern is-sena d-dieħla se joħroġ aktar minn 600 miljun euro biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli għal familji u negozji Maltin u Għawċin. Eżempju ieħor huwa dak fejn Bernard Gregg qal li l-Gvern mhux jinvesti fil-futur ta' pajjiżna. Chris Bonnet innota li l-Gvern se jkun qed jinvesti iżjed minn 900 miljun euro fi proġetti kapitali. Waqt din il-konferenza l-aħbarijiet ġie nnotat li l-budget għas-sena d-dieħla huwa wieħed soċjali li mhux se jkun fih l-ebda żieda fit-taxxi jew taxxi ġodda. Al kuntrarju se jkun fih żieda fil-pensjonijiet, għajnuna għal first time buyers u bosta miżuri soċjali oħrajn.